kellhom ħa naqraw flimkien Bino l-Ballun, kitbaw disinni ta' Justin De Bono. Dan ballun, dan il-ballun jismu Bino. Dan il-ballun isfar u aħdar. Bino tont u fih ħafna strixxi. Bino huwa l-ballun ta' George u Sara. Dawn it-tfal aħwa. Huma jħobbu jilagħbu flimkien. Bino jħobb jaqbes u jola. Bino jħobb jiġri ħafna wkoll. Bino jħobb imur il-baħar. Fis-sajf, Bino jħobb imur jom ma' George u Sara. Bino jħoss ħafna sħana. Kemm jieħu gost iċafċaf l-ilma. Bino jara ħafna ħut. Jara wkoll ħafna dajes u vapuri. Kemm jieħu gost jara tfal jilagħbu fil-baħar. Meta tkun il-kesħa u ħafna xita, Bino ma joħroġġ. George u Sara jibqgħu ġewwa għax ikollhom ħafna x'jagħmlu. Kemm ikun imdejjaq Bino maqful bejn erba' ħitan? Il-post favorit ta' Bino huwa l-ixkaffa fil-kamra tas-sodda ta' George u Sara bejn il-kotba u l-pupi. George u Sara jħobbu jieħduh fil-ġnien biex jilagħbu miegħu. Hemmhekk ikun hemm ħafna tfal oħra. Bino jħobb jiltaqa' ma' tfal u jagħmel ħbib ġodda. Darba waħda, George u Sara marru fil-ġnien bħas-soltu huma ħadu lil Bino magħhom biex jilagħbu bih. Kemm kien ferħan jaqbes minn idejn George għal idejn Sara u lura? Fil-ġnien, George u Sara bdew jilagħbu ma' tfal oħra. Bino beda jola u jaqbes u jiġri kemm jiflaħ. F'daqqa waħda, Bino ħabat marblu tad-dawl u spiċċa f'nofs it-triq. Bino beda jibżam il-karozzi għaddejjin. Dak il-ħin kien għaddej Toni tal-ħaxix bit-trak tiegħu. Toni laqat lil Bino u hu beda nieżel l-isfel man-niżla. Toni telaq jiġri wara Bino. Bino għadda minn quddiem Fufu l-kelb ta' ċetta. Il-kelb ta' ċetta jħobb jilgħab bil-ballun. Fufu telaq jiġri wara Bino. Dak il-ħin kien għaddej Pulizija mit-triq. Il-Pulizija la lil Bino għaddej jiġri. Huwa rid waqqaf il-Bino imma l-ballun baqa' dejjem bejn saqajh jabri kun liju. Xi nies kienu sejrin jixtru mill-ħanut tal-merċa. Huma raw lil Bino nieżel mit-triq. Huma pruvaw jaqbdu lil Bino wkoll. Il-pustier kien għaddej jqassam litri bħas-soltu. U wara lil Bino u xtaq jaqbdu, mar nexxilux. Il-pustier spiċċa b'litri kollha mal-art. Kemm daħak Bino? Ħabta u sabta, Bino qabeż ċint u tela bankina. Huwa waqaf ma bib ta' dar. Xi ħadd minn ġewwa sema ħoss u mar jiftaħ malajr il-bib ta' barra. Kienet il-mama ta' George u Sara. Il-mama ħarġet u sabet lil Bino ħdejn il-bib. Hija baqgħet skantata kif Bino sab it-triq lura waħdu. Grazzi talli kontu magħna, naqraw flimkien.